Attriċi Ingliża magħrufa li tidher f'series fuq Netflix flimkien ma' omma nataw sentenza sospiża wara li tnejn filgħodu tresqu l-qorti akkużati li jeddew uffiċjali tal-pulizija u li kisru l-paċi pubblika fost oħrajn. Huma tresqu quddiem il-Maġistrat Elaine Merċieqa hekk kif ġie spjegat mill-prosekuzzjoni immexxija mill-Ispettur Leroy Balzan enġerer li l-każ seħħ l-għada tal-miliet. Enġerer kompla jispjega li Serena Marija Falzon ta' 49 sena u binta, Amira Renata Falzon Ojo ta' 19 sena, kienu involuti f'waħda minn ħafna ġlidiet li seħħew fl-istabilimenti ta' divertiment f'Paċeville u l-każ inqabad kollu fuq il-body cams tal-uffiċjali. L-akkużati wiġbu ħatja tal-akkużi miġġuba kontrihom. Wara li d-difiża u l-prosekuzzjoni ddeliberaw flimkien mal-Maġistrat għal ftit minuti fil-privat, il-qorti deċidiet li tagħti sentenza ta' 9 xhur ħabs sospiżi għal 18-il xahar liż-żewġ imputati huma ngħataw ukoll multa ta' €1,100 kull wieħed. Glenn Busuttil ta' 44 sena nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati bl-involviment tiegħu f'attentat ta' rikatt. Dan billi b'mod fals kien allegatament ingħad li persuna ġiet maħtufa wara li ġiet rilaxxata mill-isptar. Huwa ġie akkużat ukoll li kien riċediv u li kiser l-ordni ta' trattament mill-qorti. Busuttil mhux l-ewwel persuna li tressa l-qorti fuq dan il-każ. L-Ispettur Stephen Gulija spjega kif id-direttur spiritwali tal-ħabs f'Kordin kien ikkuntattja lill-pulizija wara li ċempillu ċertu wieħed Mohammed Taħambezi Areb Xiran huwa kien qallu li ġie maħtuf. Minn hemmhekk kienet skattat operazzjoni ta' tiftix u salvataġġ minn madwar 50 uffiċjal tal-pulizija. Xiran kien eventwalment instab f'appartament fil-Gżira ta' Jonathan Abela li wkoll kien tressa il-qorti brabta ma' dan il-każ flimkien ma' Sara Zammit. Xiran ingħata sentenza ta' 9 xhur priġunerija il-ġimgħa li għaddiet brabta ma' dan il-każ wara li ammetta li din l-istorja ta' ħtif ġiet iffabbrikata f'attentat li jinġabru l-flus sabiex jintużaw għax-xiri ta' drogi. Il-qorti tal-appell bidlet is-sentenza ta' Jason Caruana ta' 44 sena mill-Florjana tal-li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest. Dan wara li notat żball mill-prosekuzzjoni fejn biex jitkopja tal-kundizzjonijiet tal-imputat tal-ħelsien mill-arrest wara li kienet iddikjarat l-evidenza tagħha magħluqa. Caruana kien ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq akkużi relatati ma' droga fl-2016 u ġie arrestat wara li nstab f'indirizz differenti minn dak speċifikat fid-dikriet tal-qorti fil-ħinijiet li suppost kellu jkun miġbur f'daru. Huwa kien arrestat flimkien ma' Daniel Muka frejt fil-Furjana. Muka kien arrestat b'konnessjoni mal-omiċidju doppju ta' Christian Pandolfino u s-seħeb tiegħu Ivor Maciejowski f'Taslima. Caruana kien ingħata l-ħelsien mill-arrest madankollu kien reġa' ġie arrestat lura f'Settembru, dan sabiex imbagħad f'Ottubru tal-2020 il-qorti sabitu ħati li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest. Caruana kien appella din is-sentenza. Wara li sema l-argumenti tad-difiża li mħallef Aron Buġejja, innota l-proċedura skorretta u għalhekk iġġustifika l-appell.